Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Ian Farrugia ordnat lill-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar biex jitla' jwieġeb għaliex il-Pulizija ilha 5 snin sħaħ biex issib persuna minn Għawdex. Il-każ hu dwar ċittadin privat li qed jiġi akkużat mid-Dipartiment tat-Taxxi Interni b'evażjoni ta' taxxa. Madankollu ir-raġel Peter Paul Muscat minn Nadur Għawdex wara 5 snin għadu ma derx il-qorti. Ir-raġuni il-Pulizija wara 5 snin għadhom ma rnexxilhomx jinnotifikaw lil dan ir-raġel biċ-ċitazzjoni biex jitla' l-qorti. Fil-qorti l-Pulizija qalet li ma rnexxilix issib lil dan ir-raġel u li lanqas il-qraba tiegħu ma jafu fejn qiegħed. Iżda l-Maġistrat Ian Farrugia ma kienx kuntent b'din ir-risposta u ordna biex fis-seduta li jmiss tad-9 ta' Mejju li ġej jitla' jwieġeb il-Kummissarju tal-Pulizija għal dan in-nuqqas jekk l-akkużat jibqa' ma jidirx.